Il-partiċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol huwa meqjus minn esperti ekonomiċi bħala mutur ewlieni sabiex ikun hemm tkabbir tal-ekonomija. Tarif ippubblikat mill-Unjoni Ewropea jpoġġi lil pajjiżna fl-aħħar post fost is-27 stat membru għal dik li jara ta' nisa jaħdmu. It-tlieta filgħodu fin-naxxar iżda Lorenz Gonzi tkellem dwar dawk li skont huwa huma riżultati straordinarji. Għamilna qabża straordinarja. Sansitra qal li s-suċċess tal-gvern tiegħu fil-ħolqien tax-xogħol jista' jitkejjel skont in-numru ta' nisa jaħdmu. Ta' il-rata tal-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tagħna hija l-isbaħ tweġiba għal dawk kollha li għadhom sal-lum jiddubitaw jekk hux vera ħloqna xogħol jew le. Quddiem in-nisa nazzjonalisti fin-naxxar, Lorenz Gonzi qal li huwa tort tas-sistema edukattiva ta' żmien il-Partit Laburista li n-nisa li għandhom il-fuq minn 40 sena mhux qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Issa daw l-istatistika jitkellmu ħafna affarijiet, minna toħroġ ħafna affarijiet. Hawnhekk interessanti għaliex ta' 40 sena l fuq. Jien għandi tweġiba mill-ewwel u hija frott is-sistema edukattiva li ma tatx biżejjed talent, kapaċità, skills li għal-dinja moderna, id-dinja ta' 20 sena wara, ħanpoġġi hekk, daw minn għandhom 40 sena llum, huma ta' meta ħarġu mis-sistema edukattiva 25 sena ilu. Fin-naxxar Lorenz Gonzi qal ukoll li m'għandux bżonn il-pariri tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch li suġġeriet li aktar nisa għandhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Ma kellix bżonn li l-Fitch jgħidu ili llum